Lejlet li t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista se jivvotaw għal-ħatra ta' kap ġdid tal-istess partit, Adrian Delija qal li l-ġimgħa se jippubblika rapport ta' verifika dwar l-assi u djun tiegħu. Dan fl-isfond ta' ruxmata akkużi serji li saru fil-konfront tiegħu fosthom li msieħeb f'kumpanija li għandha ma' 7 miljun euro dejn brabta ma' proġett ta' proprjetà f'Għawdex. Spjega dan f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem id-Dar Ċentrali f'mossa li possibilment żamm għall-aħħar mument biex jipprova jikseb xi tip ta' vantaġġ aħħari. Dan wara li diġà ivvutaw mal-2000 tesserat. Jiena tkellimt illum mal-awdituri ħallestuh tlesta fil-ħin u ħankun qiegħed nippubblika ħada. Però sem lest jasal. Jumejn biss qabel qal li mhux lest jiftaħ investigazzjoni fuq innifsu dwar l-akkużi li saru fil-konfront tiegħu fosthom li daħħal flus ġejjin mill-prostituzzjoni f'kont bankarju f'Jersey. Le minix ħaninvestiga xejn. Intant f'din il-konferenza tal-aħbarijiet li wasal għalija 3 kwarti tard tkellem dwar il-voti miċħuda lil numru ta' tesserati. Bħalli kieku l-Partit Nazzjonalista ma kienx jaf b'din l-elezzjoni, Delija qal li fil-każ ta' tesserati li ċaħdu mill-vot kien kollu sforz li sfidi loġistiċi biex min kien jistħoqlu l-vot kellu jipprotesta għalih. U jien l-informazzjoni illi għandi illi għal-inqas dawk illi għamlu il-complaint formali, l-applikazzjoni formali jew marrant il-Kommissjoni nista' nidħol fil-proċedura, fir-realtà ingħataw il-vot ħajvvotaw. Intant ma naqsux il-botti. Ftit wara li fid-Dar Ċentrali daħal il-kap caretaker Simon Busuttil, mistoqsix se jagħmel fl-ewwel mitjum jekk jiġi elett, Delija fetħilha hekk. Fl-ewwel mid-ġurnata nippruvaw ħanibda bċajta biex ma niftħu l-kafetterija li tibda taħdem kuljum ħalli meta jkollna lilkom hawnhekk ikunna fejn nilqawkom u nofrulkom għall-inqas xi ħaġa x'tixorbu. Intant f'battuta oħra din id-darba fi stqarrija minn Chris Said biex iħeġġeġ lin-nies ma jivvutawx lil Delija, appella lit-tesserati biex ma jħottux knisja biex jibnu kappella.